kienet il-biblioteka u għaliex kienu jsejħula pubblika? Mela, dina wkoll wieħed importanti ħafna li jiċċara. Il-biblioteka fi żmien De Soldanis bħala l-ewwel librar ma kienx fejn illum qiegħda fi Pjazza Repubblika l-Belt, dak il-bini inbena wara l-mewt ta' De Soldanis, inbena fl-aħħar fil-fatt huwa l-aħħar bini illi bena l-Ordni ta' San Ġwan f'Malta. Fi żmien De Soldanis il-kodba kienu f'post imsejjaħ il-Forfantone. Palazz ma kienx kbir ħafna, żgur ma kienx kbir daqskemm kbira il-Biblioteka Nazzjonali preżenti, u dan il-bini kien jiġi triq ir-Repubblika kantuniera ma' triq Santa Luċija. Jiġifieri kellek dan il-bini il-Forfantone illi beda jintuża inkera fil-fatt minn Detensen, mingħand l-Ordni, mingħand il-Gvern dak iż-żmien, sabiex jiffunzjona bħala biblioteka pubblika, sabiex fih jinżammu u jiġu organizzati u jiġu katalogati il-kollezzjoni illi kellha mbagħad issir bħala kollezzjoni pubblika. Jiġifieri fil-verità ix-xogħol ta' De Soldanis bħala librar ma sarx fejn hija l-Biblioteka Nazzjonali illum, imma f'dan il-bini imsejjaħ il-Forfantone. Fil-fatt interessanti wkoll fil-kitba li skoprejt dwar il-kitba ta' De Soldanis dwar xogħol fil-biblioteka, De Soldanis jitkellem dwar dan il-bini, jitkellem dwar dan il-fatt. U b'mod ta' ċajt jgħid dan il-bini il-Forfantone għaliex kien il-post tal-lob, tal-azzart, kienu jilabu l-karti hemmhekk voldiri għal-flus. U De Soldanis jgħid isma' allura minn post fejn kien jintuża għall-lob bil-karti tal-lob għal-flus, issa dal-post ġi trasformat f'post ukoll bil-karti imma karti ta' natura differenti, karti li minflok huma għall-lob tal-azzard huma għall-vizzju ħanajdu hekk, huwa iktar biex jagħti ovvjament element ta' kultura, eċċetera. Jiġifieri għandek dal-element. Nafu illi dan il-bini il-Forfantone apparti milli kien żgħir ma kienx adattat għal-kollezzjoni, il-kollezzjoni baqgħet tikber kemm fi żmien De Soldanis kif ukoll wara. Nafu li sal-aħħar deċenju tas-seklu 18 dal-bini tant kien fi stat ħażin illi kienet jinżamm appuntu bit-trafik kbar tal-injam. Jiġifieri kien wasal appuntu dika waslet allura l-Gran Mastru Deroan li kien bdideb kolt ukoll illi jieħu deċiżjoni illi timbena il-Biblioteka Nazzjonali fil-fatt illi għandna llum.